Kien il-ħabta tas-sija tal-erba' filgħodu meta raġel ta' 33 sena tajjaru qatel mara ta' 30 sena fi triq testa ferrata l-imsida u baqa' dieħel bil-karozza ta' tip BMW ġo pompa tal-petrol wara ġo faċċata ta' stabbiliment tal-ikel. Ir-raġel ġi identifikat bħala Jeremy Camilleri ta' discendenza Franċiża u Alġerina u li qgħod ħallija. Il-vittma hija Pellin Kaja Torka li toqgħod il-gżira hija ġiet iċċertifikata mejta ftit wara li tieħdet l-isptar Burġ. Sorsi ta' One News qalu li s-sewwieq ma kienx jaf li l-vittma l-inzertat kienet mixja fi triq fejn seħħ il-każ. Mit-testijiet li saru fuq ir-raġel huwa rriżulta pożittiv għall-kokaina u għall-alkohol. Bl-effett ta' droga jista' jkun li kellu deluzzjonijiet li jagħmluh iħossu omnipotenti. Minn informazzjoni li kiseb One News jidher li wara l-ħabta Camilleri sar aggressiv ma' xi nies li kien hemm fuq il-post u mal-pulizija. Fil-waqt li beda jeddidhom u jwaddab xi ġebel li sab fl-art, il-pulizija taw ħordni biex neħħ il-ġebel minn idu, iżda huwa injora l-ordnijiet. Kien hawn li kellu jintuża t-taser biex ir-raġel jiġi kontrollat u jiġi arrestat. Dwar il-każ għaddejja inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin bħalissa Camilleri jinsab l-isptar ma terdej. Intant jirriżulta li Camilleri twielet l-Alġerija u xelef differu mal-liġi kemm il-darba. L-aktar episodju riċenti seħħ ġimgħtejn ilu. Fl-erba' ta' Jannar wieġeb li waħati għal ser minuri minn ħwienet tal-ikel f'taslima u ħattart, wieġeb li waħati wkoll li kiser ordni ta' probation. F'inċident ieħor f'Novembru li għadda xi ħadd tefa' apparat splussiv żgħir minn tieqa f'dar Camilleri u ħarab minn fuq il-post. Fl-2012 u anstab ħati li għamel ħsara fil-proprjetà ta' xi ħadd u kien irċieva sentenza ta' sena ħabs sospiża għal sena.